Natukom il-lejla tajba, insellmulkom f'kollegament xandira diretta mill-Kappella tal-Madonna tal-Ord fl-Imġar Għawdex fejn sejrin inxandru qudiesa mill-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Anton Tewma, Isqof ta' Għawdex, f'din it-tifkira liturġika tal-ewwel dera tal-Madonna tal-Ord li l-Knisja kollha bħallum tiċċelebra wkoll jum il-Morda fil-fatt huwa 30 jum dinji tal-marit bit-tema illi taħ il-Papa Franġisku fil-messaġġ illi ħareġ ftit tal-ġimgħatilu għal din il-ġurnata impoġġu qrib min ibati f'mixja ta' karità. U ejjew ispirati minn dan il-messaġġ ngħixu dan il-mument ta' din il-quddiesa propju meta qegħdin infakru wkoll il-160 sena mill-għarfien uffiċjali tad-deriet tal-Ord, deriet illi kienu seħħu f'Massabielle, propju f'dan il-post tas-sew sabiħ li huwa ċentru ta' pellegrinaġġi fi Franza, propju mill-Verġni Marija lil Santa Bernardetta Soubirous. Deriet illi jiġu mfakra b'mod speċjali f'din il-Knisja li tiġbed lejja ħafna u ħafna għawċin, Knisja li kif stajtu taraw mill-filmati tal-ftuħ tagħti għal fuq ir-rieħ tal-port sabiħ tal-Imġar magħruf fost l-għawċin bħala ix-Xatt, tant insara li jiġu iżuru lil Madonna f'din il-Knisja ħelwa imma ċkejkna tagħha hawnhekk f'Ajnsilem Għawdex 18 il-dera illi jiġu ċelebrati bejn illum 11 ta' frar u nhar is-Sibt 16 ta' Lulju. U aħna xtaqna li f'din il-ġurnata għażiża inwaslulkom din iċ-ċelebrazzjoni flimkien mal-Isqof tagħna. Ċelebrazzjoni illi nixtiequ b'mod speċjali fiha ninaqdu magħkom il-morda u l-anzjani f'dan il-jum iddedikat lilkom. Barra minn hekk nixtieq insellem ukoll lil dawk illi qegħdin isegwuna fix-xandira permezz ukoll tat-televiżjoni. Għalhekk ejjew inħejju ruħna spiritwalment għal dan il-mument tal-quddiesa u inkantaw flimkien mal-ġema miġbura f'din il-kappella. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Inti jeżis illum qegħdin niċċelebraw il-dera tal-Madonna f'Lourdes fi Franza, ma wkoll niċċelebraw illum ukoll il-preżenza ta' Alla, il-preżenza ta' Ġesu fil-persuna tal-Batut, fil-persuna tal-Marit. Jew nitolbu lil Mulej biex jatina li immorru li lien minn dak li naraw bajnejna, immorru li lien minn dak li nħossu b'qalbna u naraw fil-bniedem li għaddej mid-diffikultà mis-salib tal-Mart, naraw li l-istess Mulej tagħna l-istess Ġesu li identifika ruħu maż-żgħir. Biex nitħejjew tajjeb bħal li niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Eleison, Christe eleison, eleison, Christe eleison. Signore pietà, Cristo pietà.
eleison, Christe eleison, eleison, Christe eleison. Nofru din l-Ewkaristija għal ruħ dajjen muskat. Nitolbu. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. U paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, naturawk, natuk ġil. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. U lej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. U lej Iben waħdini Ġesu Kristu. U lej Alla ħaruf tagħna din il-Missier. Inti tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina. Inti tneħħid nubiet tad-dinja, il-qatt tal-ktar. Inti qiegħed fuq l-għamin tal-Missier, ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek glori Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. U Alla ħanin iqaf magħna bnedmin dajfa biex aħna nagħmlu t-tifkira tal-Verġni bla teba Omm Alla Marija bl-għajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu minn ħżunitna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Marija hija dik li semet il-kelma tal-mulej u wetqitha fil-ħajja tagħha. Ejjew nisimgħu b'attenzjoni il-liturġija tal-kelma illi sejra tixxandar lilna f'din it-tifkira għażiża tal-Verġni Mqazza tal-Ord. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ifirħu lil Ġerusalemm, tennew bija intom il-koll ħbib tagħha. Aqbżu bil-ferħ intom il-koll li qsamtu swet il-qalb magħha. Hekk intom terdow u tixbow minn sider il-faraġġ tagħha. Terdow u titaxqu minn sider mimli tagħha. Għaliex dan jgħid il-mulej. Arani sa nifrex fuq sliem bħal xmara u bħal xmara tfur bil-ġid tal-ġnus. U intom terdow u fuq id-dirajn tintrefgħu u jżelu bikom fuq l-irkobtejn. Bħalma tfarraċ il-bina, hekk jiena infarraċ lilkom. U f'Ġerusalemm titfarġu. Taraw u tifraħ qalbkom wadamkom bħal ħaxix iħaddar u jarfu fil-qaddejja tiegħu qiegħed il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien int foħrija tal-poplu tagħna. Imbirka int binti min Alla loli, imbirka fost in-nisa kollha tad-dinja, u imbirek il-mulej Alla li jagħmel is-smewwiet u l-art flimkien. It-tama li kellek ma tejbqat minn qalb il-bnedmin huma u jiftakru fil-qawwa ta' Alla flimkien. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu, f'kollox jaħdem id fit għal ġid tagħhom. Għax lil dawk li hu għarrafhom mill-bidu, ippredestinawhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ix-xbija ta' ibnu.
ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li ippredestinawhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikawhom ukoll. Lil dawk imbagħad li jiġġustifikawhom igglorifikawhom ukoll. Il-kelma tal-Mulej. Smajna xandir tal-ewwel u t-tieni qari mwassal lilna minn Marija Attard, persuna konsagrata li hija wkoll il-fundatriċi u direttriċi ta' Dar Giuseppa De Bono, li tinsab propju hawnhekk tefa ta' ġebla il-bogħod minn din il-Knisja. Verġni Marija, għax int emmint li seħ kull ma bat jgħidlek il-Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Vanġelu se jiġi imxandar minn Dunfranchi Bajada, l-arċipriet tal-parroċċa ta' Insilem, ir-raħal li minnu tagħmel parti din il-Knisja. Il-Mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwanna. Sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxiepli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilhom, aħna x'għandna x'naqsmu mara. Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għal ħasil ritwali tal-lut. Kull waħda minnhom tesa' xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal il-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma. U dawk imlewhom sa xfar. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. U huma marru jagħtuhulu u daq l-ilma mibdul f'inbit. U billi ma kienx jaf minn fejn ġie għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu, kulħadd li nbit tajjeb iservi l-ewwel. Meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int li nbit tajjeb erfajtu sa issa. Dan li jagħmel Ġesu kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxiepli tiegħu emmnu fih. Il-kelma tal-Mulej. Naħseb li l-kol kemm aħna għandna f'moħħna dawk ix-xeni ta' meta konna żgħar u forsi jew ma konniex nifilħu jew waqajna kellna xi inċident. U sakemm ma jiġix xi ħadd adult, sakemm ma tiġix ġeneralment l-om, aħna nħossuna fil-paniku, nħossuna medda, nħossuna b'xi mod qegħdin nintemmu. U meta tiġi l-om, meta nħossu fil-qrib il-preżenza ta' din il-mara li għalija aħna importanti u importanti ħafna, kważi kważi nofs dak li tkun tħoss, nofs it-tbatija, nofs il-problema tissolva.
Kemm drabi il-bikja tieqaf mal-preżenza tal-Om, kemm drabi in-negattività u l-pessimizmu jintemmu hekk kif inħossu fil-qrib il-preżenza ta' din il-mara li tatina sikurezza. Hekk għalina hi Marija, hekk għalina hi l-preżenza ta' din il-mara fil-mixja tal-ħajja tagħna l-bnedmin. Ħafna drabi meta mmorru ħdejja, meta mmorru għandha, meta mmorru nitolbuha, il-problema, id-diffikultà, il-marda tista' ma tissolviex għal kollox, jew tista' ma tissolva xejn. Imma l-fatt li hemm spalla fuq min inserħu, il-fatt li hemm qalb li tħabbat bl-imħabba għalina, il-fatt li hemm widnejn, li hemm Om li fuqha nistgħu inserħu, nistgħu nesprimu il-bikja, is-sofferenza, id-batija tagħna. Diġà dan kollu huwa għajn ta' fejqan, huwa għajn ta' serħan. U għaliex? Għax Marija hija l-fiduċja, Marija hija sinjal tal-fiduċja, sinjal tal-imħabba, sinjal tal-kura, sinjal tal-fatt li Alla jieħu ħsiebna kontinwament. Hija din l-Om li għalkemm hi Om bħal kull Om oħra tal-art, imma hija wkoll l-Om ta' Alla u l-Om ta' kull wieħed u kull waħda minna. Hija l-Om tagħna tas-sema. U allura meta aħna niġu hawnhekk f'dan is-santwarju jew fi knejjes oħra dedikati lilha, il-fatt biss li aħna nterqu, il-fatt biss li aħna naslu u nistrieħu fil-post fejn hemm jagħtina ċ-ċertezza li hemm qalb li tista' tilqa' fija id-batijiet tagħna. Hemm qalb illi magħha li ħdejja aħna nistgħu nkunu tassew aħna liberi. Aħna nistgħu nesprimu dak li aħna inħossu li hemm xi ħadd li tassew mhux biss jifhimna, imma fuq kollox jilqana bl-inkwiet, bit-ħassib, bil-qtuħ ta' qalb, bit-batijiet kollha li aħna nġarbu. U dan mhux sempliċement frott tad-devozzjoni, mhux sempliċement frott tax-xewqat tagħna l-bnedmin li jkollna lil xi ħadd li fuqu aħna nistgħu nitfgħu, niskarikaw l-inkwiet tagħna dwejjaq tagħna. Imma Marija fuq kollox hi don, hi rigal ta' Alla. Hi don ta' Alla lina biex aħna tassew permezz tagħha nkunu nistgħu naslu għandu. Id-deriet li jibdew propju l-lum b'din iċ-ċelebrazzjoni tad-dera ta' Marija ġewwa Lourdes lil Bernardet li din it-tfajla sempliċi u fqira mhumiex għajr sinjal tax-xewqa li Alla jkun magħna fl-imħabba tal-Om, fl-imħabba tal-istess Ommu Marija. Bħalli kieku il-missier tagħna jixtieq lil kull wieħed u lil kull waħda minna jagħtina l-istess ċertezzi, jagħtina l-istess konfidenza, jagħtina l-istess kura, jagħtina l-istess sigurtà li tal l-ibnu permezz tal-maternità ta' Ommu. U jagħtina, jgħaddilna, jippreżentalna lil din l-Om biex tidħol fl-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Tkun preżenti biex aħna nistgħu nkomplu anki jekk qalb diffikultajiet, anki jekk qalb il-mart, il-mixja tagħna tal-ħajja li twassalna għandu. Marija tfakkarna li minkejja fuq din l-art hi l-mara li s-sostnina li tissapportjana anki fl-inkwiet tagħna, però Marija tfakkarna kontinwament mis-sema, id-dera tagħha mis-sema, tfakkarna kontinwament li aħna msejħejn mhux biex nibqgħu imma biex ġurnata il-koll li mmorru ngawduha, il-koll li mmorru verament nistrieħu fil-paċi li jagħtina l-mulej fl-għaqda tagħna miegħu.
ħafna drabi jiġrilna il-preokkupazzjoni tagħna biex nieħdu ħsieb tagħna nfusna jew biex nieħdu ħsieb ta' dawk li nħobbu fuq din l-art inessina mill-fatt li rridu jew ma rridux il-kol kemm aħna msejħin għal ħajja wisq isbaħ, għal ħajja aħjar. U hekk kif kull darba li niltaqgħu ma' din il-mara, kif kull darba li niltaqgħu ma' Marija, jiġrilna bħal ma ġralhom in-nies li kienu għattieċ f'Kana tal-Galilija, jieħdu l-ħajja mill-ġdejd. Meta niltaqgħu tassew ma' din il-mara, nieħdu l-ħajja mill-ġdejd. Hekk jiġrilna kull darba li niksbu enerġija ġdida meta niltaqgħu magħha, meta nafdaw fija, meta nserħu fuq spallejja, nistrieħu fuq qalba. Imma Marija fl-aħħar mill-aħħar trid tfakkarna li din il-ħajja l-ġdida, li dan it-teġdejt li jitagħmel magħna fuq din l-art kull darba li aħna nistrieħu fis-santwarji tagħha mhix għajr qatra ċkejkna, mhix għajr tkun iddewwaqna mill-bogħod għal dak li hemm jistennina, għal ħajja ta' dejjem, għal ħajja tal-għena bla tmiem, fl-għena tal-missier, fl-għena tal-qaddisejn. Ekku allura dan il-fatt illi Marija tal-Ord, li Marija li tidher mis-sema f'nofsna, dan il-fatt u marbut intimament, marbut brabta qawwija mal-fatt li ieħor tal-bniedem limitat, tal-bniedem li jgħix l-imperfezzjoni, tal-bniedem li jgħix l-esperjenza tal-mart fuq din l-art. Mhux biss Marija trid tkun għalina support u sosten f'din il-ħajja, imma fuq kollox. Il-fatt li tiġi mis-sema, li tiġi żżurna, mhix garanzija, mhix qawwa ġdida, enerġija ġdida biex aħna il-kol kemm aħna nixxenqu għal ħajja ta' veru, għal ħajja tas-sema illi hemm tistennina. Dak kien il-ħsieb ta' l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din il-qudiesa illi qed tiġi ċelebrata fil-Knisja tal-Madonna tal-Ord fejn silem Għawdex. Propju 164 sen ilu fl-1858 il-Madonna kelmet għall-ewwel darba f'sensiela ta' 18 il-dera li tfajla Bernadette Soubirous. Ġrajja li għadha tiġbed tant pellegrini mhux biss lejn Lourdes imma lejn kull knisja dedikata lil dan it-titlu għażiż tal-Madonna. Nistqarru dak li nemnu, jiena nemmen Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak li ma jidhirx. Ġesu Kristu, Ibn waħdini Alla, imnisser mill-missier qabel kull żmien, Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. u ħal-ġisem s-seħħa tal-Spiritu Santu minn Marija Verx u sar bniedem. Salvoh għalina bad ta' Ponzju Pilatu, mietu difnu, fit-tielet jum qam minn bel-imwiet kont il-kodba mqassa u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Bis-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulejr jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liber li jum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liber u li tkellem fuqhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maghfira tad-dubiet nistenna l-qawma mill-imwiet mill-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla ried li f'Lourdes il-Verġni Marija tidher lil Santa Bernardetta ħalli tistieden lil bnedmin jagħmlu penitenza u jafdaw fl-għajnuna talla biex jeħilsu mit-tiġrib kollu li jista' jiġi fuqhom. Nitolbu għalhekk illum lill-Verġni Marija tidħol għalina quddiem il-missier biex jeħlisna minn kull deni ta' issa u tal-li ġej. Missier Qaddis intajtna l-Verġini Marija biex tkun omna u tidħol għalina qudiemek fil-hemm kollu tagħna
Għat-talb tagħna eħles il-Knisja tiegħek minn kull tiġrib tal-ħżiena u għatija li taraf Marija dak li tixtieq u tittama li tkun fis-saltna ta' dejjem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Missier Qaddis għat-talb tal-Verġni Marija sawwa fuq id-dinja kollha imġarba mit-teddid ta' gwerer, tolbu b'mod partikolari għar-relazzjoni bejn ir-Russja u l-Ukranja, barka ta' slim u paċi mill-Grotta tal-Urt bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Missier Qaddis għat-talb tal-Verġni Marija u tal-Qaddisin sejjaħ fis-saltna tiegħek tal-għena id-dawl u slim lill-Qaddejja tiegħek Dajen u lil ħutna mejtin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Missier Qaddis għat-talb tal-Verġni Mqazza tal-Urt għati faraġ u fejqan lil morda kollha tagħna fir-roħ u l-ġisem u lilna l-koll wettaqna bil-grazzji tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Missier Qaddis għat-talb tal-Verġni Marija żomna dejjem sħaf fil-qadi tiegħek u tħalli jebda tagħlim qarrieq ibedna minn ħdan il-Knisja tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex kif kitbilna l-Papa Franġisku fil-messaġġ tal-morda biex inkunu ħniena bħalma missierna u ħanin li l-kol kemm aħna nkunu qrib il-marit u nagħtuh l-għajnuna u l-preżenza tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għattina mulej li nkunu dejjem qawwija u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u bit-talb tal-Verġni Marija tal-Urt neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u naslu għalena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Xmara taħabba, xmara tal-ilma fresku ħar, xmara tal-ħabba, xmara tal-ħajja u ħirqan, irġa kollha minn Kristu, irġa minn kull ta' Ġesu. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nissuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ħarist il-Verġni Mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel u żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek. B'hekk ħejjejta bħala xierqa libnek u fija urejt il-bidu tal-Knisja l-arusa tiegħu kollha sbuħija bla ebda tikmixa jew teba. I bħala verġni l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil libnek, il-ħaruf bla teba li jħassar ħtijitna. U int ħtarta fost kulħadd
biex tkun għall-poplu tiegħek avukata tal-grazzja u mera tal-qdusija. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs ratti l-ħajr. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għadrina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqadsa u Alla Marija. Ma San Giuseppe raġel ġus tagħha, mal-Apostli, Santa Bernardet Subiru u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nagħmlu l-qalb, induru lejn Alla l-missier tagħna u nitolbuh it-talba li għallimna ħuna l-kbir Ġesu, inkantaw flimkien. Messina, Abba Messina, Messina li inti fiswe
is listen tiegħek, bil-għabda f'welit, missina li inti f'isem wien. Tiġi salnatek, tiġi salnatek, ikun dak li trid int, kif isemmak taflat. Tiġi salnatek, tiġi salnatek, ikun dak li trid int, kif isemmak taflat. Missina trid l-ħobs, lasci li għandna bżonn kull jum. Offrilna tubitana minna fuq il-bibin li ma Missina l-għalix, fismin attenzjoni u tiġrim. Għal-isna minn kull ħażin li xibka tal-irin. Għal-isna Tiġi salnatek, tiġi salnatek, ikun dak li trid int, kif isemmak taflat. Tiġi salnatek, tiġi salnatek, ikun dak li trid int, kif isemmak taflat. Iħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn nubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Venu shalom alejem, venu shalom alejem, venu shalom alejem, venu shalom, shalom, shalom alejem. Uale pace cumana, uale pace cumana, uale pace cumana, venu shalom, shalom, shalom alejem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Marija hija dik li kontinwament twassalna Ġesu. Għamlu dak li jgħidilkom hu. U Ġesu huwa dak li jrid jiġi għandna kontinwament fl-Ewkaristija imma wkoll fil-kelma tiegħu. U għalikom eżis morda li qegħdin issegwu li huwa diffiċli li tirċievu l-Ġesu fl-Ewkaristija bħalissa, Ġesu jasal għandkom ukoll permezz ta' din ix-xandira. Għalhekk ejjew mill-qalb nagħmlu din it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Din il-Knisja tal-Madonna tal-Ord hawnhekk f'Ajnsila Għawdex isservi wkoll bħala bażi għal komunità Kattolika Taljana li tgħix f'din il-gżira ċkejkna ta' Tlitoljiet. Fil-fatt ir-rettur ta' din il-Knisja, Monsinjur Renato Borġ, illi qed taraw jikkonċelebra flimkien mal-Isqof u mal-Arċipriet ta' Ajnsilem Dun Franki Bajjada, huwa wkoll responsabbli għal din il-komunità illi tiltaqa' hawnhekk f'jum il-Mulej. Huwa responsabbli wkoll għal katekiżmu u loti tas-sagramenti lil dawn ħutna tal-lingwa Taljana f'din il-gżira tagħna u propju anki l-animazzjoni waqt din il-liturġija tal-lejla kif forsi anki jintbaħtu qiegħda ssir minn membru ta' din il-komunità tal-lingwa Taljana illi naturalment tiltaqa' hawnhekk u tqis din il-Knisja bħala id-dar speċjali tagħha. Il-Knisja tal-Madonna tal-Ord f'Ajnsilem inbniet fis-sena 1888. Hija Knisja illi għandha disinn gotiku tas-sew sabiħ mibni bil-ġebla Maltija u tiddomina id-daħla tal-port tal-Imġar kull min ħares il-fuq lejn ix-xelluk u għawdiħel fl-Imġar Għawdex minn fuq il-vapur jista' jinnota din il-ġmil ta' Knisja illi ilha wieqfa hawnhekk issa għal dawn is-snin kollha u tidher anki sa mill-ewwel kartolini u ritratti ta' dan il-post sabiħ. U l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi għax-xogħol xeħed għajnejk. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddejsu l-isem tiegħu. Wera l-qawwa ta' drijow xerret lil dawk li huma mkabra f'qalbhom. Niżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u alla jiġkejkni. Mela b'kull ġejt il-minu bil-ġuħ u l-lon jabatom il-barra b'xejn. Ħaseb Iżrael ħaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wiegħek lill-missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex aħna li jiċċelebrajna il-festa tal-Verġni Mqazza Marija Umm Alla imnisla mingħajr teba ta' dnub ikun jisħoq ilna għal dejjem il-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Marru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil-Alla. Faħru li Marija,
Dak l-innu sabiħ li l-Madonna naslu fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni ta' din il-qudiesa mill-Knisja tal-Madonna tal-Lurd fl-Imġar Għajnsirem Għawdex immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fl-okkażjoni ta' din l-ewwel dera tal-Madonna tal-Lurd, il-festa illi l-Knisja tiċċelebra f'ġieħa propju kull 11 ta' frar u li fih ukoll tfakkar jum il-Morda. Matul dawn it-18 il-dera dawk li jixtiequ jżuru din il-Knisja jsibuha miftuħa kważi l-ħin kollu tal-ġurnata b'qudies sa mill-5:15 filgħodu imbagħad fid-9 meta d-dera taħbad il-ħadd u meta taħbad il-ħadd tkun fit-8:30, fis-sija ta' wara nofsinhar fit-3:30 u fil-5 ta' filgħaxija bil-ħin jinqaleb għas-6 meta ikun iż-żmien tas